15% ta' ż-żieda li l-ħaddim ħama tul l-aħħar 4 snin marret biex titħallas iż-żieda fil-prezz tal-fuel. Għal dan il-Prim-Ministru Joseph Muscat, meta f'Bormla tkellem dwar il-ħidma li wettaq il-Gvern biex irażżan iż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija u l-prezzijiet tal-fuel. Il-Prim-Ministru fisser kif is-snin li għaddew, ħaddim medju kien ikollu jaħdem ġimgħa overtime biex jagħmel tajjeb għal din iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuel. B'differenza, f'sena waħda biss, Gvern Laburista irnexxielu jżomm il-prezz tal-fuel fost l-aktar stabbli li qatt kien fil-waqt li irnexxielu jinnegozja prezz orħos għall-familji u n-negozji. Din hija differenza veru fl-għasla lill-poplu irid jagħmel. Il-Prim-Ministru żied kif għal ħaddiema miżura bħal din tagħmel differenza kbira anke jekk il-kap tal-Oppożizzjoni argumenta mod ieħor. Għalilna wiva se jraħsu l-petrol u se jżommu l-prezzijiet l-istess għall-aħħar tas-sena. X'differenza tista' tagħmel din? U żgur, faċli titkellem jekk ikollok aktar minn miljun euro f'konsulenzi u direct orders, faċli titkellem. Faċli sħabek jitkellmu meta kienu jieħdu 500 euro żieda kull ġimgħa, faċli jitkellmu. Dwar il-kontijiet tal-enerġija l-Prim-Ministru fakkar kif wara l-elezzjoni tal-2008 il-Gvern kien żied il-kontijiet tad-dawl għal darba darbtejn. Saħaq li llum għandna sitwazzjoni l-opposta. Minkejja li l-prezz taż-żejt huwa ogħla minn ta' dak iż-żmien, il-Gvern irnexxielu iraħħas il-kontijiet b'25%. X'dak li ħaddieħor għalih kien impossibbli aħna wettaq neħki f'wiedna fil-waqt li se naqilbu għall-gass. Teknoloġija ferm aktar nadifa u aħjar għas-saħħa u għall-ambjent. Dan huwa kif tkun Ewropew bil-fatti. Żied li permezz ta' din il-miżura biss, il-Gvern ser ikun qiegħed jagħti 30 miljun euro fis-sena lill-familji Maltin u Awċin, 150 miljun euro fuq 5 snin. Flus li ser jerġgħu jiġu mitfuha fl-ekonomija, joħolqu aktar ġid u l-ġid se jġib aktar xogħol, saħaq il-Prim-Ministru Joseph Muscat. Kemm kienu jajruna anka li li personali li dak li qed ngħid ma jistax jisir. Kemm kienu qalulna se li se jgħollu l-kontijiet tad-dawl bil-qalb. Araħna raħħasnihom bil-qalb il-kontijiet, raħħasnihom bil-qalb.